اللي جبنا من اللي كانوا في الدكتة كريستين داو وهراي għalli ċe taħta fi xej ha jessa ħirġali għu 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 għamli jittara kusta jemi biex njemmi Raymond, għabba t-sellu nissa waħħal dika nissa u din naħħa Fajt li għamli, burkuru Għamlet fajtek. Għam, fit. Fit għavu. Mela, s-sellun? Mela, s-sellun? Għattam il-dik. Mok. Ah, non, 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 non.